L-eks Prim Ministru Joseph Muscat qal il-proġett propost mill-Partit Nazzjonalista f'Hertzbank imsemmi bħala pompa tal-petrol fil-Mediterran flimkien ma' tneħħija tat-tanker tal-gass minn Marsa Xlokk ilaħħaq b'kollox ma' 690 miljun euro u mhux 450 miljun euro kif kien qal Alex Borch f'kitba fuq il-medja soċjali u tenna li mill-istess ċifri tal-Partit Nazzjonalista stess il-proġett jiswa ma' 600 miljun euro b'miljuni oħrajn bl-inklużjoni ta' pipeline minn Hertzbank sa Dellimara. Dan kif il-pjan nazzjonalista jinvolvi ħafna aktar minn sempliċi rilokazzjoni ta' tanker u jeħtieġ sistema ġdida ta' Floating Storage Regasification Unit FRSU fil-waqt li joħloq riski u tħassib serju kemm mill-lat ambjentali kif ukoll minn dak finanzjarju. Muscat temm jgħid li l-kwissjoni mhijiex biss dwar il-proġett jew in-numri, iżda dwar il-kredibilità u l-kapaċità li jitwettqu l-wedi li qed isiru lill-poplu. Qal li minkejja li t-tneħħija tat-tanker kienet dejjem parti minn pjan fit-tul. Il-pompa tal-petrol fil-Mediterran li semma l-kap Alex Borch tista' twassal għal żvilupp industrijali massiv f'żona sensittiva tal-baħar u inċident wieħed jista' joħloq diżastru ambjentali u jaffettwa direttament lill-industrija turistika. L-eks Prim Ministru argumenta li aktar jagħmel sens pipeline permanenti mal-Ewropa biex Malta tkun konnessa man-netwerk Ewropew tal-gass naturali. Fakkar li meta l-Gvern Laburista kien qed jaħdem biex dan il-proġett jiġi klassifikat bħala wieħed ta' interess komuni għall-Unjoni Ewropea, il-Partit Nazzjonalista kien oppona u attakkah.